Inselmilkom u nilqakom għal programm ieħor Which in Which fejn kull ġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħol tagħhom. Illum se niltaqa' ma' John P. Portelli li huwa professur fl-Ontario Institute for Studies in Education l-Università ta' Toronto. Huwa ppubblikat leġġabit ta' poeżiji bil-Malti maqluba l-Ingliż, kif ukoll waħda bl-Ingliż bit-traduzzjoni għal Franċiż. Illum se naqralkom silta minn Inkontri ta' kuljum skizzi. U s-silta li għażilna l-skizz, anzi li għażilna hija il-kuġina. Il-kuġina. Il-pustier ħabbat il-bib. Ittra reġistrata. Il-passaport bil-viża wasal fil-ħin. Kella l-bagalji lesti. Ħamlet lejla ċitata. Ma raqditx. L-għada fil-ħodu kmini huwa żgħir wassal għall-ajruport. Hu ħsiba lill-omna. Tieħux ħsieb Valerja, il-vjaġġ tajjeb. La tasa li batilna messaġġ. Jekk alla jrid sa ġimagħtejn oħra, nibda nibgħat il-flus. Il-kuġina Filomena ċertatni li naqla tal-anqas $2000 fil-ġimgħa. Fl-aħħar sejħulhom. Stennit sakemm battit ir-rassa. Dan huwa l-aħħar avviż għat-titjira American Airlines għal Philadelphia. U telat. Bukarest kien hemm il-maltemp. Kellhom jistennew kważi satejn sakemm telqu. Fl-aħħar sejħulhom. Kienet komda, imma ma setax tirrilassa bil-ħsibijiet. Omma ma tiflaħx. I kienet tilfet ix-xogħol ta' manager ta' riżorsi umani meta qalqet il-kumpanija tal-karozzi. Huwa żgħir qed jipprova jistudja l-università. Missiera b'dipressjoni wara l-irtira. Kella titlaq. Il-kuġina weddita xogħol komdu paga tajba. Filomena kienet ilha Philadelphia 5 snin. U tzija, oħt omma, dejjem kienet taħlef li tibatilha kemm xa flus kull ġimagħtejn. Fl-aħħar satej tal-vjaġġ marretajna biha. Raqdet fil-font. Kellhom qajmuha biex tpoġġi s-siġġu f'qagħda wieqfa u tella l-blajnt tat-tieqa. Ħadet ir-ruħ li waslet. Kienu s-sieta wara nofsinhar. Ma kellix problemi bil-karti mal-uffiċjal tal-immigrazzjoni, lanqas ħaq kienet qadet tinkwieta. Ġabret il-bagalji u ħarġet. Kienet qed tistenna li tara lil Filomena biex tilqaħħa. Ma ratix. U bħal donna nfixlet. Valerja, staqsija raġel ta' xi 50 sena. Kien libes pulit blibsa sewda bir-rigi bojot irqaq, miż bajda u ngravata vjola. Iva, jiena s-sitta fejn se tkun taħdem. Immorru għax għandna xogħol għalik. M'hemm xejn naħlu. Fil-vjaġġ ta' 20 minuta bil-BMW lussuża, is-sit ma lissinx kelma. Waslu. U żewġ nisa tampara fl-età libsin il-bis skullatu qasir, mimlin make-up u fwejjaħ ġew iselmula. Ħaduha fil-kantina fejn kienu joqogħdu xi 8 nisa oħra. Tawa l-ħwejjeġ, għalula biex tinħasel u tirtokka ruħa sewwa, għax nofsi oħra kella l-ewwel shift. U dak kien l-skizz bl-isem ta' il-kuġina minn Inkontri ta' kuljum. Issa nisidhen lil John P. Portelli biex jiġi hawnhekk. Kif inti John? Mhux ħażin, grazzi. Grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. Bil-qalb kollha, grazzi lilkom. Mela, lekk imsejħa skizzi huma lokalment assoċjati ma' Mario Azzoppardi li dedika parti kbira mill-impenn letterarju tiegħu għall-kitba tal-iskizzi fil-fatt. Fil-forma ta' novelli osra bitmim minn xi daqqiet peripetiku huma assoċjati l-aktar ma' Trevor Zara li mbagħad rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb tas-sena 2017 b'ġabra ta' novelli ta' dat-tip Vespri. X'nebbaħ l-għażla ta' dal-ġeneru għall-ewwel xogħol ta' proża tiegħek? Mela, qabel xejn irrid ngħid li jiena qabel dawn l-iskizzi ktibt xi novelli oħrajn twal, 3000 kelma, normali ngħidulhom, illi ġew pubblikati fl-Ħen il-Malti. Imma bħala ktib dan huwa l-ewwel ktib ta' proża mhux akademika, x'imbagħad jiena pubblikajt diversi kotba oħrajn akademiċi. Issa x'nebbaħni nikteb dawn l-istejjer? Li nebbaħni huwa ir-riflessjoni tiegħi dwar il-ħajja ta' kuljum. Jien fil-kitba tal-iskizzi hemm żewġ elementi naħseb, hemm l-element eżistenzjalista u l-element kritiku reali. Issa, fl-iskizzi insibu snapshots mill-ħajja ta' kuljum li nqiżuha normali. Imma x'inhu normali hija mistoqsija importanti ħafna li nispera li toħroġ mit-tip ta' skizzi. Issa, il-ħajja ta' kuljum li aħna noħduha kif jgħidu l-Ingliżi for granted, hemm ħafna livelli ta' x'qed jiġri fil-ħajja li skizzi qed jiffukaw fuq mument żgħir ta' ħajja
ordinarja. Ħajja eżistenzjali fejn għandek id-dubji, l-indeċiżjonijiet, is-suċċessi, id-dieqa, il-ferħ, l-assurdità, il-komponenti kollha tal-ħajja. Issa inti semmejt il-kitba ta' Mario Zoppardi u anke ta' Trevor Zara. L-istejjer ta' Trevor Zara mhumiex skizzi huma novelli tul normali. Veru, ħafna mill-istejjer ta' Trevor Zara jispiċċaw b'dik it-twist. Jiġifieri ma tistennix li ħajispiċċaw hekk. L-istejjer tiegħi għandhom dik it-twist. Skizzi ta' Mario Zoppardi, iva, Mario Zoppardi kiteb diversi skizzi, fil-fatt għandu ktieb jismu l-skizzi tal-Karnival, huma skizzi tajbin ħafna, imma l-istil tal-skizzi ta' Zoppardi huma differenti minn tiegħi. Huma stil ieħor, ma jfissirx li mhux tajbin, imma jekk wieħed se jqabbel irid joħroġ dawn id-diversitajiet. Fid-daħla tal-ktib jissemmi l-kunċett ta' paternità kif jispjega Levinas. Tista' telabora ftit aktar fuq dan il-kunċett u fuq kif jorbot mal-idea ta' inkontri li fuqha huma msejsa dawn in-novelli. Ekku, biex nirrispondi l-aħjar nikkwota sentenza qasira li jiena nibda l-ktieb biha ta' Levinas, Emanuel Levinas, li kien filosofu ludi. Fejn jgħid the fact of seeing the possibilities of the other as your own possibilities. Dik hija l-paternità, jiġifieri il-fatt li naraw il-possibilitajiet ta' ħaddieħor fina infusna. Jiena għalija din toħodna fil-qofol, fiċ-ċentru tal-ħajja ta' kuljum li għalija hija sensiela katina ta' inkontri. Issa, il-paternità x'toffrinna? Il-paternità toffrinna perspettiva illi forsi aħna fil-ħajja ta' kuljum tagħna ma nikkonsidrawiex. Aħna nħossuna meta nagħmlu ċertu deċiżjonijiet eżistenzjali illi aħna aġenti tagħna nfusna mill-bidu sal-aħħar. Imma l-paternità, kif jispjega Levinas, tfakkarna illi aħna qatt ma neżistu fina nfusna. Aħna qatt ma neżistu f'vacuum, aħna neżistu biss f'relazzjoni ma' ħaddieħor. Issa, id-domanda ewlenija etika hija x'tip ta' relazzjoni aħna noħolqu ma' ħaddieħor. Levinas qed iħajjarna biex aħna nikkonsidraw il-pożizzjoni paternità, jiġifieri illi aħna nipprovaw dejjem naraw il-possibilitajiet f'ħaddieħor fina nfusna. Jiġifieri the other, il-persuna l-oħra, kważi tant irridu nidħlu fil-kuntest ta' dik il-persuna li dik il-persuna ssir biex ngħidu hekk kważi parti minnha. Nafu li aħna qatt ma ħansiru parti minn ħaddieħor, imma dik ir-relazzjoni hija fil-qofol tal-ħajja ta' kuljum. Fl-iskizzi tiegħi hemm diversi tipi ta' relazzjonijiet ta' paternità. Xi wħud mill-inkontri involvu speċi ta' skontru mal-verità. Bħalma esperjenza Khalid fin-novella Lejla, pereżempju meta martu li għadha kif weldet tajlu li l-isem li għażel għat-tarbija kien dak tal-maħbuba segreta tiegħu. Valeria fil-kuġina l-iskizz li għandna kif qrajna li tara l-ħolma ta' ħajja aħjar teb fir-realtà kera tal-prostituzzjoni. Imbagħad il-verità bħala t-telefonata li tqajmek mir-raqda li taħsdek lura għal realtà kera. Bħal best għal il-protagonist ta' in-naddaf jieħu flok il-flus li kunet jistenna. Issa, f'dawn l-inkontri jew skontri, il-bniedem jidher tellif passiv u mhux aġent, mhux xi ħadd li jaġixxi. X'taħseb dwar dan kollu? Il-bniedem jista' jidher tellif fil-mument. Issa, kif qed qabel fil-fema tiegħi, fil-filosofija tiegħi, jiġifieri, il-ħajja hija sensiela ta' inkontri, sensiela ta' momenti. Mill-aspettiva eżistenzjali u mill-aspettiva kritika realistika, iva, ikun hemm momenti fejn aħna nidru u nħossuna ta' tellifa, imma ma jfissirx li dik hija kollox, il-ħajja hija sensiela ta' inkontri. Imma, anke meta aħna
forsi inqisu lilna bħala tellifa kif naraw forsi f'dawn l-istejjer l-erba li inti semmejt, it-telfa tiġi wkoll minn deċiżjonijiet li għamlu il-karattri ewlenin. Jiġifieri huma kollha għamlu ċertu deċiżjonijiet u dik id-deċiżjoni hija riflessjoni tal-aġenzija tagħhom. Jiġifieri għalkemm f'dak il-mument huma jidhru ta' tellifa, huma għandhom ukoll l-aġenzija tagħhom. Issa, sensiela ta' inkontri, allura rridu ngħidu x'ġara qabel, x'ġara fil-mument, forsi tellifa, u x'se jiġri wara. Qed ngħid forsi tellifa għax dak il-ħajja ta' kuljum li aħna ħafna drabi nassumu li qed nifhmu, x'in nibdew inneħħu il-folji tal-livelli differenti, forsi nifhmu li wara kollox laqqas kienu tellifa, min jaf. Qed tifhem? Imma dina issa ħatoħroġ terġa' il-kwestjoni ta' x'inhu normali. U dik għalija hija mistoqsija għalija dejjem miftuħa. Tajjeb, issa ħaġa li toħroġ b'mod ċar u enfatiku fin-novelli huwa sens ta' dak li Freud f'essej famuża kien identifika bħala unheimlich, uncanny bl-Ingliż. L-iskizzi fl-ħar mill-aħħar jitrattaw u jmissu aspetti tar-realtà li huma familjari għal kulħadd, iżda fl-istess waqt jinħassu imbeda, strambi. Kif tispjegah int dan il-fenomenu li fih il-familjari jsir stramb jew differenti biżejjed biex ibeżżak jew jħassrek? Dana jaqqat eżattament ma dak li jiena diġà semmejt darba jew darbtejn, jiġifieri x'inhu n-normali. Jiġifieri issa ħa nispjega mal-ewwel ngħid. Meta aħna ngħidu din hija normali jew din mhix normali, aħna qegħdin nagħmlu ġudizzju mhux biss fuq xi ħaġa li hija l-barra minnha, tista' tkun persuna oħra, imma qegħdin nesprimu ġudizzju wkoll fuqna nfusna. Għax dik tfisser il-paternità, meta inti qed tgħid xi ħaġa fuq ħaddieħor, qed tgħid xi ħaġa fuqek ukoll. Dejjem, dejjem, dejjem. Dik l-ewwel punt. Issa, x'inhu stramb? X'inhu normali? ċertu avvenimenti li jiġru f'dawn l-istejjer, xi nies jgħidulhom strambi. Imma l-karattri ma kinux strambi, kienu parti mill-ħajja normali tagħhom. Qed nifhmu. Jiġifieri jiena hekk ninterpreta din il-biċċa issa mill-aspettattiva kritika reali. L-istika. Jiġifieri aħna qed nieħdu r-realtà. Imma nammettu li r-realtà mhux ġiet kif inhi, imma r-realtà kritika aħna qed noħolquha, allura aħna x'qed noħolqu fir-realtà. Mbagħad mill-aspettattiva eżistenzjalista għandek l-indeċiżjonijiet, għandek l-assurdità, għandek il-ferħ, għandek id-dieqa, għandek dawn it-tensjonijiet kollha fl-istess ħin. Allura naħseb jiena dik ir-referenza ta' Freud hija minnha għax turina il-kumplessità tal-ħajja ta' kuljum. Għalkemm at face value fil-wiċċ tidher sempliċi, tidher normali, imma vera normali. U normali għal min? U min se jiddeċiedi x'inhu normali? Tajjeb, mela, wasalna għall-aħħar mistoqsija li hija tispjegalna ftit daw il-kodba xi fissru għalik. Ok, mela hawnhekk għandna 3 kodba tal-poeżiji tiegħi mill-erba li ktibt. L-ewwel wieħed m'għandix miegħi hija Toronto. Jiena muru niġi u hawnhekk m'għandix. L-ewwel wieħed kien jismu bl-Ingliż in between bil-Malti bejn żewġ dinjiet. Jiena dejjem ktibt bil-Malti u bl-Ingliż poeżija. Id-dana huwa t-tieni wieħed taħt iċ-ċirasa under the cherry l-istess Malti maqlubin għall-Ingliż. It-tielet wieħed kien luggage bagage huma bl-Ingliż maqluba għall-Franċiż minn Elizabeth Grek li toqgħod Pariġi u r-raba' wieħed l-aħħar wieħed li ħareġ Novembru li għadda xewqat tal-passa Migrant Desires li huwa bil-Malti u bl-Ingliż. Dawk huma kodba tiegħi. Jien bħalissa għandi 3 kodba oħra lesti, għandi romanz sħiħ u għandi żewġ ġabriet ta' novelli regolari. Forsi 2 minn dawn il-kodba joħorġu għal Novembru li ġej. Dawn huma kodba li influenzawni, hawnhekk għandna sensiela ta' essays Reflections on Exile tal-famuż orientalista Edward Said,
mhux hekk, Palestinjan, illi għallem l-Amerika kważi ħajtu kollha. Ktib ieħor li l-influenzani ħafna huwa The Pedagogy of the Oppressed, il-pedagogija tal-oppressjoni ta' Paulo Freire, illi m'għandix hawnhekk, il-kodba ta' Albert Camus li influenzawni ukoll bit-tajjeb u l-ħażin tagħhom, kull ħaġa għalija dejjem hekk. Umbagħad hawnhekk hawn żewġ kodba ta' kittiba Maghrebini mill-Morokk. Waħda hija Layla Lalami, Hope and Other Dangerous Pursuits, u dawn huma 3 romanzi mill-ħafna romanzi li kiteb Tahar Benjalun, Morokkin ieħor li jgħix Pariġi, Layla Lalami tgħix l-Amerika, Leaving Tanger, The Last Friend u wieħed għalija mill-isbaħ ħafna huwa A Palace in the Old Village. Jena nixtieq ngħid ukoll li jiena fil-xogħol tiegħi bħala professur Toronto fil-Fakultà tal-Edukazzjoni nagħlem kors ukoll ta' 36 siegħa fuq dawn iż-żewġ kittieba. U meta ħammur lura fl-aħħar ta' Ġunju ħanallem dan il-kors nerġa'. Tajjeb, naħseb għandna fit-tmiem din intervista, grazzi ħafna tal-li ġejt. Grazzi lilek Antonella. Grazzi. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna, narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor ta' Wiċċ in Bwiċċ.